Fl-aħħar 24 siegħa żewġ persuni fiequ mill-COVID-19 f'Malta biex issa t-total ta' każijiet imfejqa jgħod l-456. Dawn għandhom bejn l-10 u 19 sena u bejn l-40 u 49 sena. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li minn 1017 il-test li saru, 5 persuni rriżultaw fil-pożittiv. It-total ta' każijiet pożittivi f'Malta issa jlaħaq il-558. U l-każijiet l-attivi bħalissa huma 96. B'kollox f'Malta saru 51,677 test. Fost il-pazjenti li rriżultaw fil-pożittiv it-tnejn hemm anzjan ta' 97 sena li kienet jinżamm l-sparkling grek li għandu kondizzjonijiet mediċi oħra iżda jinsab f'qagħda stabbli. L-awtoritajiet tas-saħħa qed isegwu wkoll ħaddiema jew pazjenti oħra li setgħu kellhom kuntatt miegħu. Il-Professur Gauci qalet li b'kollox mill-sparkling grek 4 persuni rriżultaw fil-pożittiv. Ir-riżulta fil-pożittiv ukoll barrani ta' 58 sena li kellu bżonn imur l-emerġenza għal kundizzjoni mhux relatata mal-Coronavirus. Jidher li dan ma kellux sintomi relatati mal-virus. Maltija ta' 34 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa wkoll irriżultat fil-pożittiv. Din sar l-attest wara li bdiet turi xi sintomi. Ħaddiema barranija fi sptar illi għandha 24 sena li rriżultat fil-pożittiv ma kellix sintomi u nqabdet f'testijiet ta' rutina li qed isiru. Barrani ieħor ta' 41 sena rriżulta fil-pożittiv wara li sarlu test f'wieħed miċ-ċentri apposta u ma kellux sintomi ta' COVID-19. Mistoqsija dwar x'pariri qed jingħataw lil persuni b'diżabilità illi bil-fors għandhom bżonn xi forma ta' terapija fiżika. Il-Professur Gauci wieġbet illi dan it-tip ta' servizz huwa meqjus essenzjali. Dawk huma importanti li jingħataw għaliex inti daw servizzi importanti għal kura tal-pazjenti wkoll. Imma importanti ħafna li meta nkunu qegħdin jingħataw dawn is-servizzi li huma essenzjali, importanti li kulħadd juża l-mezzi ta' mitigazzjoni. Fejn aħna bħalma qegħdin taraw anke fl-isptarijiet tagħna u anke fiċ-ċentri tas-saħħa u anke meta persuna jmur propju għand it-tabib tiegħu fil-klinika privata tiegħu, importanti li huma wkoll jilbsu l-maskra jew inkella l-visor ħalli bekk nkun nistgħu nipproteġu kemm lil xulxin imma anke lil healthcare workers u anke lil dawk li jkunu qegħdin joffru s-servizz. Spjegat ukoll li issa li ninsabu f'fażi ta' tranzizzjoni tal-pandemija u n-numru ta' każijiet issa naqas, l-awtoritajiet se jkomplu jsegwu s-sitwazzjoni biex tkompli tkun ikkontrollata. Hawnhekk ħanibda nkun nista' niltaqa' magħkom nhar ta' Tnejn, nhar ta' Erbgħa u nhar ta' Ġimgħa, ħalli bekk nkun nista' dejjem nibqa' naġġornakom dwar il-każijiet li jkollna matul il-ġimgħa, imma anke wkoll nkun nistgħu nibqgħu niltaqgħu mal-ġurnalisti li jkunu qegħdin iwasslu l-mistoqsijiet li għandhom il-pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.